Lucia, grazzi tal-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela. Insalmilkom nilqakom għal din l-attività politika brabta mal-kampanja elettorali bit-tema is-saħħa lil Maltin li se twassalna l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju. Insellem ukoll lil dawk li qegħdin segwuna permezz tal-midja soċjali tal-Partit Laburista. Qabel nagħtu bidu għal din l-attività biex xira insellmu lill-kandidati li se jkontestaw fil-lokal ta' Santa Lucia. Dawn huma Paul Kassar, Frederick Kutajjar, Kylie D'Amato, Jane Patch, Charmaine St. John u Rawana Tabone. Nistiden issa lill-ewwel kelliema biex tindirizza din l-attività politika l-kandidata l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Claudette Abela Baldacchino. Grazzi Santa Lucia li l-bini tagħha beda fi żmien l-ewwel Gvern Laburista immexxi mill-Perit Dombintov u fejn għexu eluf ta' familji tal-ħaddiema tul is-snin. Santa Lucia li tat lil Malta poeta u kittib mill-Iprem Ray Mahoney li bit-talent tiegħu għallimna xi ġifieri tkun gburi b'pajjiżek. Gburin b'Malta konna, gburin b'Malta għadna, gburin b'Malta se nibqgħu. Grazzi Partit Laburista li dejjem kont hemm. Grazzi Prim Ministru tal-ħidma tiegħek. Grazzi lilkom li ma' kull ġurnata eqreb lejn it-8 ta' Ġunju qed tifhmu aktar minn qatt qabel l-importanza ta' dawn l-elezzjonijiet. Għax tridu l-paċi, tridu kwalità ta' ħajja aħjar u tridu li Malta tibqa' dejjem l-ewwel u qabel kollox. U fl-aħħar jiem rajt u ltqajt ma' anzjani li kellmuni dwar kif bħala Laburisti qatt ma kellhom ħajja faċli. Qaluli, ibqgħu sodi, tinsiex minn xi għaddejna fis-sittinijiet. Qaluli, aħna nafu min hu l-establishment, dawk li dejjem ħadmu u għadhom jaħdmu kontra l-forzi progressivi f'pajjiżna. Qaluli, aħna kalmi kif iridna l-Prim Ministru, imma għejdu lill-Prim Ministru li ma bżajniex meta difnuna fil-misbla, ma ddejjaqniex meta daqqewna l-qniepel biex iwaqfu leħinna, bqajna sodi meta tawna dnub il-mejjet u interdettjawna, waqqafna familja anke meta żewġuna fis-sagristija u mhux se nibżgħu issa. Għalhekk fit-8 ta' Ġunju dawn l-anzjani se jkunu magħna. Tawni kuraġġ u jien weġibthom lura. Serħu raskom, kont hawn, għadni hawn u se nibqa' hawn bl-appoġġ tagħkom u bl-appoġġ li tani l-Prim Ministru Roberta Bela. Għajna għaddejjin dakinhar nibqgħu naħdmu llum għax aħna għalhekk neżistu biex nagħmlu l-ġid. Neżistu għax kien hemm nies bħal Ċensu Moran li ħejja l-pedamenti għall-kura medika b'xejn min-naħa tal-Istat u wellet il-kunċett taċ-ċentri tas-saħħa. U martu Maggie Moran li kienet strumentali fil-mixja tal-mara fil-partit u fil-pajjiż. Għax kien hemm nies bħal Karl Kirkhope u Silvio Parnis. It-tnejn ħabbew lil batut, lil fqir, lil żgħir u lil pensjonant. U għandna nies bħal Chris Fern, id-deputat Prim Ministru li qed iħalli legat mill-aktar b'saħħtu fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Legat li ħalla u salva ħajjet in-nies. Bħal dik il-mara li ltqajt magħha fid-dar tagħha f'Għawdex u qalt li salva li ħajti. L-età tal-screening tal-kanċer tas-sider niżżiltuh għall-età ta' 50 sena. Battu għalija instabli kanċer illu minn fejqa. Palma gvern tagħna
lil diklom li ridet issifer ma' bina barra l-pajjiż minħabba l-marda tal-kanċer. Sostnija biex issifer ma' bina u ma ħallihx imur waħdu. Bħalma se nkunu wkoll qed ingawdu miċ-ċentru tas-saħħa ċensu Mowran Fraħal ġdid. U bħalma gawdejna mill-professjonalità tad-Deputat Prim Ministru fi żmien il-Covid, tant li anke internazzjonalment ħares kulħadd lejh biex jipprova jagħmel bħalna. Dak huwa Chris Fern, id-Deputat Prim Ministru li ma beżax jagħti aktar tfal lil familji f'pajjiżna. U l-għajnuna għal aktar tfal ma ġietx mill-IVF biss, għax kif jgħid il-Prim Ministru qalbna fil-post it-tajjeb. Ġiet ukoll għal dawk il-familji li adottaw minn barra l-pajjiż. Qotja ta' 10,000 euro bħala għajnuna lil min jaddotta. U min jitwielet tajnieh ukoll 500 euro qotja. Tajnieh childcare b'xejn u tajnieh it-trasport tal-iskola b'xejn u l-eżamijiet b'xejn. U f'dal pajjiż għax bil-bżulija noffru tant servizzi b'xejn. U kelmitni dik l-om ta' tifla b'diżabilità bidmu f'għajnejha, qalt li grazzi għal-ħlas tal-assistenza personali. Illum ħajjitna hija ħafna aħjar. U moħra qalt li grazzi tal-kerer ibni baqa' jgħix fil-komunità. Imma kellimni żagħżugħ bid-diabete, kellimni fuq kif qed igawdi mill-glucose sticks u meters b'xejn. Iżda qalli dwar jekk nistgħux nikkunsidraw il-ħtieġa li jkun hemm insulin pump therapy. Dan biex ittieħed doża l-pompa fil-ħin li jkollu bżonna. Tkun taqbad mal-mobile qalli biċċa teknoloġija ta' vera tiswa l-flus. Imma ittejjeb il-kwalità ta' ħajja tiegħi u ta' oħrajn u tifrankali li nġor l-affarijiet. U ma dawn għamilna skemi oħrajn li jiffukaw anke fuq l-anzjani. Bħal dak l-anzjan li għadu jagħmel il-maratoni miegħi. Għandu l-fuq minn 75 sena, nammiraħ u nitallem minn għandu u minn oħrajn. U għalli jien mhux marit, għadni b'saħħti. Imma mbagħad kelmitni dik il-mara li tbati bil-fibromalġja u qalt li imxejna ħafna l-qudiem imma lina qatt fadal xi jsir. Għalhekk f'dawn iż-żewġ toqsma irridu nimxu mill-mudell mediku għal mudell soċjali għal kwalità ta' ħajja aħjar. Imma mbagħad fraħt nisma' l-istorja sabiħa ta' dak il-pensjonant li qalli 11 sen ilu spiċċajt mix-xogħol. Kelli pensjoni ta' inqas minn 500. Kont għadni bit-tfal id-dar u rid inkompli nsostni lil marti wkoll. Illum wara 11 sena il-pensjoni żdiedet li għal 900. Hekk nafu nagħmlu aħna tal-Labor. Dak huwa l-Partit Laburista. Dak huwa Michael Falzon, dak huwa l-Prim Ministru Roberta Bela. Iva, għal dawn il-kisbiet kollha għandna nappoġġjaw lill-Partit Laburista. Mill-2013 il-qudiem sar dan kollu. Dan sar kollu l-ewwel bit-tmexxija ta' Joseph u llum bit-tmexxija tal-Prim Ministru Roberta Bela fejn tajna direzzjoni ġdida lil dan il-pajjiż. Direzzjoni li ġabet magħha suċċessi li pajjiżna ġimdorri jemmen minn gvernijiet nazzjonalisti li ma kienx possibbli li jsiru. Dak huwa aħna, dak huwa il-Partit Laburista għax aħna ġid biss nafu nagħmlu. U naf li fadal nies li għadhom qed jaħsbuha jekk jivvutawx. U lil dawn ngħidilhom jekk tagħżlu li ma tivvutawx tkunu qed twittu t-triq lin nies bħal David Casa. Diġà ddikjara li dak li għamel sa issa mhux xejn u li se jagħmel ħafna qar tant li jrid jagħmel gwerra qaddisa lill-Gvern Laburista. Jien kont il-Parlament Ewropew, naf x'ippruvaw jagħmlu il-ħsara kontra Malta, ma ħallejnihomx u maħniex se naħalluhom jagħmlu dan. Dan huwa l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech. Partit bla viżjoni, partit li mhux biss huwa partit negattiv, iżda li jiżra l-firda u jxerret il-mibeda fost il-Maltin u l-Awċin. Min fit-8 ta' Ġunju ma jivvutax ikun qed jgħid lil dawn in-nies, forsi bla ma jaf, sabiex jagħmlu qar minn dak illi jagħmlu sa issa. U jien nemmen bisħieħ li dawn sħabna li għadhom mhux konvinti li jmorru jivvutaw, bħalna ma jridux li fil-Parlament Ewropew pajjiżna jkun hemm nies li ħalfu illi sakemm ikun hemm Gvern Laburista jagħmlu ħsara kemm jifilħu lil pajjiżna. U għalhekk
Il-vot tagħna huwa l-akbar arma favur pajjiżna. Ejja nużawh. Għalhekk fit-8 ta' Ġunju irridu nażlu jekk nagħtux vot qawwi ta' fiduċja lill-Gvern Laburista elett bl-akbar maġġoranza sentejn ilu u fit-tmun tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela jew irridux inħallu lil min jimmanuvra minn wara l-kwinti biex jimmina r-rieda sovrana tal-poplu tagħna. Fit-8 ta' Ġunju nivvutaw favur ġustizzja ta' vera ma' kulħadd, favur ħaq u sewwa, favur dawk li għalihom bil-fatti Malta tibqa' tiġi l-ewwel u qabel kollox. Nirringrazzjakom. Nistieden issa biex jindirizza din l-attività politika lil Prim Ministru mexej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi Santa Lucia, grazzi minn qalbi. Grazzi tal-li weġibtu b'tant ħeġġa għas-sejħa tagħna. Il-preżenza tagħkom hawnhekk tibgħat messaġġ daqstant ċar, messaġġ li l-aħna huwa akbar mill-jiena. Ħadd ieħor jeddet bi gwerra, ħadd ieħor jipprovoka. Aħna nsejħulkom biex tiġu hawn u tgħidulna x'Malta tridu. Għaliex l-aspirazzjonijiet tagħkom mbagħad irridu nagħmluhom realtà. Għaliex dik hija l-politika vera li tisma' lin-nies, li tifhem lin-nies, li taħdem għan-nies. Għalhekk sħabi li qegħdin hawnhekk u oħrajn u jien dħalna fil-politika biex nagħtu servizz lilkom, biex fejn hemm sfidi nindirizzawhom. U nsaqsijina x'kienet l-akbar sfida illi kellna f'dal aħħar snin. Mhux hawn Malta biss, imma madwar id-dinja kollha. Bla dubju kienet dik tal-għoli tal-ħajja. Kollox beda bil-pandemija. Id-dinja waqfet. F'ħafna pajjiżi tafu kien hemm lockdown totali. Kellek anke fabbriki illi għalqu. U fejn ma kienx hemm lockdown kellek sitwazzjoni li anke l-fabbriki kienu diffiċli biex jaħdmu. U ġara lek. Il-konsegwenza ta' da kollu x'kienet. Kellek prodotti ġodda illi ma kienux qed isiru. Il-manifattura naqset. Però n-nies fl-istess waqt xorta dak li dejjem riedet u li kellha bżonn baqa' tridu. Jiġifieri naqset il-produzzjoni, però d-domanda baqgħet li kienet. Kien inevitabbli għalhekk illi l-konsegwenza ta' dan kienet illi l-prezzijiet bdew tilgħin. Imbagħad spiċċat il-pandemija u żdied għawġ ieħor. Il-gwerra, anzi, il-gwerer. Gwerer li waslu b'konsegwenza illi sparaw il-fuq il-prezz taż-żejt, il-prezz tal-gass u l-prezz tal-ikel. U nistaqsi jien hawnhekk. Stajna aħna quddiem dan kollu bħala gvern tagħkom, bħala gvern tan-nies, nibqgħu ċassi aktar minn hekk. Nistaqsi. Stajna quddiem dan kollu inkunu aħna stess illi nżidu il-prezzijiet. Ngħid hekk u nistaqsi hekk għaliex propju hekk kienu għamlu gvernijiet oħra. Infakkar x'ġara qabel l-2013. Fi kriżi fermiċ kemm minn dik li ġabet il-pandemija meta il-prezzijiet tal-fuel u l-elettriku kienu żdiedu fl-Ewropa kollha. Imbagħad bl-iskuża taż-żidiet ta' barra minn pajjiżna, il-Gvern ta' Gonzi hawnhekk kien żied il-prezz tal-fuel u tal-elettriku bid-doppju ta' kemm kien żdied minn barra. U nfakkarkom ukoll meta dakinhar il-Partit Laburista kien ressaq mozzjoni biex dan li rid jagħmel Gonzi ma jseħħx. U nfakkarkom huwa l-istess wieħed dan illi llum
U wieħed minn dawk li għadhom qed jiġbdu l-ispak fil-Partit Nazzjonalista minn wara. U x'kien qalilna dakinhar li kien se jivvota kontra dik il-mozzjoni bil-qalb, jiġifieri ried u hekk għamel li l-prezzijiet terfgħuhom intom. U dak li kienu jemnu dakinhar għadhom jemnuh sissa għax skont huma qatt m'għamlu żbalji. Dak għadhom jemnuh sal-lum, huwa għalihom huwa l-poplu illi dejjem ikun żbaljat meta ma jaqbilx magħhom u dan ma ngħidux jien, dan jgħidu huma. Jiftaħru għadhom sal-lum, jiftaħru b'dak l-għamlu qabel l-2013 u baqgħu jaħsbuha l-istess. Għalilna l-kap tal-oppożizzjoni smajtuh fl-aħħar xhur illi l-għajnuna li qegħdin nagħtu aħna mhux sostenibbli għalilna, ilhom is-snin jattakkaw lil dan il-gvern għax kien tarka likom. Minflok jgħidu illi huwa sewwa li aħna l-uniku pajjiż fl-Ewropa illi mollix il-fuels u mollix id-dawl jattakkawna fuq hekk. Għaliex il-filosofija tagħhom tafu x'inhi illi jola barra u jola hawnhekk. Partit Nazzjonalista illi ikun minn tal-ewwel biex meta jkun hemm xi istituzzjoni minn barra li tgħid illi jmissna innaqsu s-sosten lin-nies u l-appoġġ lin-nies, jibdew il-Partit Nazzjonalista stess jippontifika fuq kemm mhux sewwa l-aħna maħniex qed insegwu dal-pariri illi qed ituna minn barra. Jitkellmu wkoll fuq li ma jridunix ngħinu lil kulħadd. Però aħna x'fimna? Fimna li jekk lil middle class ma tgħinniex, jekk lil negozji ma tgħinhomx, allura l-effetti negattivi jinfirxu fuq kulħadd. Dbagħat il-middle class imma jbagħat iż-żgħir ukoll. Magħna għalikom għajnuna hemm magħhom il-piżijiet għalik. U dik tibqa' il-bażi tas-suċċess tal-politika ekonomika tagħna. Issa kieku tgħid forsi tal-Partit Nazzjonalista huma biss kontra s-sosten fuq il-prezz tal-fuels u tal-elettriku, kieku forsi tasal biex tifhem u tgħid dik hija għażla ekonomika żbaljata illi qegħdin jagħmlu. Imma le. In-nazzjonalisti mhumiex kontra dan is-sosten biss, għaliex dawn Partit Nazzjonalista anka meta nibatulkom l-għajnuni diretti f'butkom ukoll joħorġu bis-saħħa kontra dan is-sosten, għalulna li dan nagħmluh aħna biex nixtru il-voti. Meta daħħalna il-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja li għal nofs il-familji ta' pajjiżna jfisser sosten sa' 1,500 euro fis-sena, għalulna huma li huma kontra. Mħatra nagħmlilkom illum li wara s-sibt li ġej meta tirċievu t-tieni pagament tal-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja se jmorru jirrapportawna għax-xiri tal-voti. Mħatra nagħmlilkom. Però ħaġa waħda ngħidilhom illi jekk jaħsbu li se jwaqfuna milli nibatulkom l-għajnuna li wedna u l-benefiċċji sejrin żball bil-kbira li sakemm tibqgħu tisilfuna l-fiduċja tagħkom dawn l-għajnuniet se tibqgħu tirċevuhom u tirċevuhom bis-saħħa. Però l-għażla hija wkoll f'idejkom. Jekk intom tridu li minflok ċekkijiet tirċevu kontijiet, tafu lil min għandkom tivvotaw. Lil dawk illi jridu jpinġu l-mappa ta' Għawdex u ta' Malta blu. U jiena kieku daw mhux għaliex bil-politika ekonomika żbaljata tagħhom jaslu biex jagħmlu tant ħsara lilkom, kważi
nasal biex jibdew idaħkuni. Il-ħadd l-għadda, tafu x'għamlu l-ħadd l-għadda? Anka mal-itri illi qed tibgħat l-arms waslu biex jaqbdu. Issa kieku dal-itri kienu xi kontijiet addizzjonali bħal ta' żmienhom jew xi surcharge bħal ta' żmienhom, forsi kont nasalu nifhimhom. Però daw kienu itri li batet l-arms li jgħidu kemm u kif kull familja iffrankat fuq il-kontijiet tad-dawl grazzi għas-sosten tal-Gvern Laburista. Lanqas imma daw l-itri ma ħamlu, laqqas ħamluhom daw l-itri. Dak li kien saftit ilu deputat kap tal-Partit Nazzjonalista qabel ramewh tal-establishment għax anke l-xulxin daru daw ipprova jbellaħħa li dal-litri kienu qed jgħidulkom kemm sraqnejkom skontu. Hekk prova ibellaħħa. Aħna lil poplu Malti mill-2013 il-qudiem tajnieh kontijiet li huma 25% anqas. Però madwar l-Ewropa fl-istess żmien, il-kontijiet tafu b'kemm żdiedu b'40%. Mela f'Malta naqsu b'25% fil-waqt li fl-Ewropa żdiedu b'40%. Barra olew u hawnhekk raħsu. Mhux bħal fi żmienhom, mhux bħal fi żmien in-nazzjonalisti qabel l-2013 barra kienu olew u hawnhekk olew b'aktar mid-doppju tal-li kienu olew barra. L-istess il-fuel. Aħna l-uniku pajjiż ġewwa żona euro fejn in-nies iħallsu għal petrol u għad-diesel anqas illum iħallsu anqas milli kienu jħallsu 11 sena ilu barra minn pajjiżna litru petrol u diesel illum jiswa 23 ċenteżmu aktar milli kien jiswa fl-2013 u ġewwa pajjiżna jiswa 18 il-ċenteżmu inqas. Kull litru f'pajjiżna llum jiswa 18 il-ċenteżmu inqas milli kien fl-2013. Dik ħbib tiegħi, dik hija id-differenza kbira illi għamilna fil-ħajja tan-nies. Imma ma waqafniex hemm. Meta mbagħad rajna illi l-prezzijiet tal-ikel f'pajjiżna ma kienux qed jonqsu bħalma beda jiġri mal-bqija tal-Ewropa, stajna bqajna ċassi, imma ma bqajniex. Tkellimna mal-importaturi, tkellimna mas-sidien tas-supermarkets u wasalna. Tkellimna u wasalna r-roħs ta' 15% fuq 450 prodott essenzjali tal-ikel ikkomparat mar-recommended retail price u wara tajna stabbiltà sħiħa fil-prezzijiet ta' dal-prodotti kollha illi taħodna sal-budget illi ġej. U r-riżultati tal-iskema stabbiltà bdew jinħassu mill-ewwel minn frar. Frar il-qoddim kellna tnaqqis fl-inflazzjoni li kien 3 darbiet u nofs dak fiż-żona euro. Però mbagħad mod inkredibbli ngħid ta' lil ħaddieħor dan kollu moġbu xejn. X'qalulna? Sħabna tal-oppożizzjoni qalulna li din skema perikoluża. Għax għalihom tafu għala? Għax għalihom li taħdem għal ġid tal-poplu perikoluż. Dak huwa t-tip ta' lingwaġġ li jużaw, skema perikoluża qalulna. Imbagħad qalulna oħra, gvern elett mill-poplu b'mandat popolari bl-ikbar distakk fl-istorja u Bernard Grech bl-iswed fuq l-abjad kiteb illi huwa reġim. Ġie mistoqsi minn ġurnalista qallu li l-uniku mod kif iwaqqafna huwa billi jagħmlilna smajtuh intom gwerra. Aħna ma nemnux fil-gwerer, aħna nemnu fil-paċi. Sal-lum kważi qbisna nofs kampanja elettorali u għadhom ma semmewx proposta waħda
li hi waħda għalejkom. Ara aħna differenti u gburilla aħna differenti. Għandna pjan ċara għal pajjiżna, pjan għal kull waħda mit-68 lokalitajiet ta' pajjiżna. Għalikom hawnhekk f'Santa Luċira sejrin nirriġeneraw il-pjazza inkluż il-Bandli u madwar il-Knisja Parrokjali sejrin nibnu ċentru ċiviku ġdid, Brove Garden fuqu, sellestu x-xogħol ta' tisbieħ fuq ġnien is-Serenità, intemmu il-jogging track u dal-waqt gawdu wkoll mill-kumpless sportiv. Dik hija l-Malta li rridu għalikom. Aktar ġonna, aktar postijiet fejn tirrilassaw, aktar ċentri fejn iltaqgħu bħala komunità mal-familji u mal-ħbieb tagħna. Fl-istess ħin imma irridu nkomplu inkabru l-ekonomija u nqasmu b'mod ġust il-ġid li toħloq għaliex hekk ħaqqu dan il-poplu għażiż tagħna, mhux teddit, mhux protesti, mhux tieħel qalb imma ħidma, kalma u kuraġġ u ħafna kuraġġ. Fit-8 ta' Ġunju l-għażla hi waħda ċara bejn Malta ta' dawk li ħsibhom biss f'mappa blu u Malta ta' dawk li ħsiebhom fil-bajda u l-ħamra. Bejn Ewropa li taqbel lilhom u Ewropa li jaqbel lilkom. Jekk toqgħodu d-dar, l-għażla se jkun qed jagħmilha ħadd ieħor għalejkom. Mela ejja nerġgħu ninaqdu l-kol flimkien, pon wieħed għal pajjiżna flimkien nibqgħu nirnexxu. Is-saħħa f'idejkom, is-saħħa lill-Luċjani, is-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Maltin. Grazzi lilkom ilkoll. Diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Nfakkarkom fil-Masreli ta' nhar il-Ħadd li ġej fl-10:30 ta' filgħodu fiż-Żurriq. Grazzi lilkom li qagħtu magħna f'Santa Luċija u lilkom li segwejtuna l-kumplament tal-lejl it-tajjeb.